fatt il-ġimgħa l-oħra marka l-anniversarju tas-sena tagħha li ħallet din id-dinja, però żgur kif dejjem ngħidha n-nies ħallu ħafna affarijiet niftakruhom u nożżuhom. Qed nirreferi għal ħatlif l-attriċi Mary Rose Bonello, in-nanna Katrin, il-żgur in-nanna Katrin min ma jafix u nerġa' ngħid li kelli l-unur ukoll li lejn l-aħħar ta' ħajjitha fid-dinja aħna ltqajna magħha hawnhekk fuq sibtek fejn kienet l-aħħar apparizzjoni televiżiva tagħha. U biex nitkellmu fuq in-nanna Katrin. Manna ħadd ħlief persuna illi kienet tħobb ħafna nanna Katrin minn Rose Bonello, kien il-mimmi tajnija kif ngħidu, qed nirreferi għal Jason, fis-simpatiċi, però ovvjament dan mhu ħadd sinjuri ħlief Kurt Castillo. Nagħtuh merba fuq sibtek. Wara f'sajt tajjeb Kurt, grazzi li qatt magħna. Thank you tal-istedina. Dassiġu dejjem xtaqt kelli wieħed bħalu. Eħe. Joġobni ħafna ħafna. Toħdu li xmijak imma tas. Sibtek ħattir li, għaskri għamma bieħan. Għaxġej il-miliet. Mela, xtiftakar me Mary Rose? Il-marid li, Mary Rose, jina asnajdila b-Mary Rose, meta s-set nisimak tajt Mary Rose. Jisu kważa għasiddo, għaxina muxina bis. Dejjem nanna najdu, nanna bis. Għal ħafna snin Mary Rose kienet part importanti minn ħajti, kont niltaqa' magħha kull ġimgħa żgur, ħafna drabi iktar minn darba waħda fil-ġimgħa. Allura bħal kull persuna oħra li tqatta' ħafna snin minn ħajtek, tarhom b'mod regolari ħafna, ovvjament ħajħallu ċertu impatt fuqek u n-nanna kienet persuna speċjali ħafna naħseb, mhux għal dawk biss li kienu jafuha, immanka għal dawk li ma tantx kienu jafuha daqshekk kienu jafuha biss mit-television tagħhom insomma, mis-set tat-television. U n-nanna qdem it-timbrata miegħek illi inti l-favorit tagħha. Ejja mela, u ħadd ma joħod li posti. U tagħmel x'tagħmel kollox tajjeb. Mela, hekk għandu jkun. Eh? Hekk għandu jkun, mhux veru. Kienet naħseb relazzjoni ħelwa ħafna li. Meta sir taf illi ħallit nannanna? Ovvjament kienet qiegħda forsi mhux fl-aħjar żmien ta' ħajjitha ovvjament, jiġifieri konna nafu li kienet qiegħda l-isptar u hekk, però ġrat pjuttost malajr wkoll, jiġifieri dak li jkun anke kważi tkun qed tistennija wkoll toħodha tieħu xokk aħseb wara jekk ma tkunx qed tistennija daqshekk. Meta sirt naf, ovvjament, bdew għaddejn ħafna memorji minn moħħi. Jien niftakarni meta bdejt simpatiċi kienet waħda mill-ewwel affarijiet li għamilt relatati mad-drama. Allura hi kienet waħda minn dawk il-persuni li jiena kont veru nammira u għadin nammira s'issa jiġifieri. Għalmitna ħafna affarijiet u dal-affarijiet bdew għaddejjin minn moħħok ħafna memorji sbieħ illi kellna flimkien. U kollha naħseb bħala tim dejjem hekk ftakarnija u dejjem hekk ħanibqgħu niftakruha bħala persuna li tatna ħafna affarijiet pożittivi. Dak hu sabiħ tibqa' tiftakar il-persuna u żgur li d-nanna żgur qatt ma tista' tiftakarha mod ieħor. Kienet persuna tal-ġenn, xi ħaġa li kienet impressjonani ħafna fuq Mary Rose, kienet illi għalkemm ovvjament kien hemm gap kbira ta' età ovvjament bejni u bejna. Kienet persuna li ħaġa intelligentissima, jiġifieri tkellima fuq xi tkellima. Jibdew jitkellmu fuq il-futbol pereżempju, u tkun hemm u tibda tgħidlek fuq dak it-tim u fuq l-ieħor da. U mbagħad ikun hemm xi ħadd jibda jitkellem fuq it-tfal u tibda tgħidlek u da. Jien nitkellem fuq ix-xogħol tiegħi u tkompli. Jiġifieri tgħid speċta di fuq kull ħaġa li jkun hemm għaddejja kapaċi tkompli konverzazzjoni u tagħti kontribut tajjeb ħafna, jiġifieri. Xi ħaġa wkoll ippressjat l-umiltà tagħha. Ejja. Persuna naħseb ftit jafu li mingħajr ma noħloq ħafna stereotypes. Mary Rose hija persuna minn taslima. Però ftit jafu għadi. Jiġifieri mhux għax in-nies ta' taslima mhumiex umlita, jiġifieri, però naħseb li dak li jkun li kelli jipprova jaqta' minn fejn Mary Rose ma naħsibx li kien jaħseb li minn taslima. Ġejja minn familja anka naħseb li familja bravi ħafna wkoll, jiġifieri, però qatt ma kienet
blebda mod tiħu vantaġġ minnha dil-biċċa xogħol jew tiftaħar b'xi mod. Jien niftakar ukoll verek puntek li bqajt niftakar fiha. Illi meta kien ġiet hawnhekk konna keġiet ħafna qabel rilassat u għadni l-isma. Speċi ta' marriġi nħallok tistenna, konna lejna u rajt, ta' tinkwetawx. U bħadġi l-istib xaħat per zepju għadu jibdaw, jieġu bil-ħin, u jgħid l-ek għaxin għartin l-istib. U di persuna, l-lak iżmin kollu, vera impressionat nettara naqra, kem vera il-suċess u għaparti mill-umiltà. Le, ma kellix minn dal-affarijiet. Igla fi xena ta' drama u ta' zgur imorru l-ura, wensu rozi, ha, kienet nasib wahda mill-jam li ta' popolari. L-istabilixxita fil-fatt. Imma kienet istaqsi affarijiet jew tgħid kummenti lil-Herman Bonacci, pereżempju, kienet tgħidlu għidli inti x'nagħmel, għidli fejn irid, għidli hekk. U Herman ġieli kien jgħidilha Mary Rose, speċi ta' hemm bżonn ngħidlek jiena, taf kif da. Tajdlu ma jina namel kif tajdli inti. Iċi dejjem kienet dik it-tip ta' persuna. Qatt ma kienet tiftaħar bl-affarijiet li għandha biex tiftaħar bihom fil-verità. In-nanna eżemplari. Veru, veru. U nanna naħseb nazzarda, ngħid tal-Maltin u l-Awċin kollha. Naħseb hija l-iktar nanna popolari. Ekku, nanna tal-Maltin, nanna popolari. Aħna li ħanamlu. Kif għattilkom l-aħħar li kienet deret fuq televiżjoni kien proprju hawnhekk. Nixtiequ nagħtu tislima għal Melrose permezz ukoll ta' dan il-filmat. Naraw flimkien? Naraw. Tlaqna. Mela ħan il-qaw issa lin-nanna tal-Maltin l-Awċin kollha nsejħu lha hekk għaliex hija wkoll ambaxxatriċi ta' il-kampanja. Sinjuri l-qaw magħna bipjaċir illi wkoll anke għandna sorpriża ħelwa li hemm fuq kollox ta' tuha ġieħ f'dan sibtek ħammura li jgħina mill-lift. In-nanna Katrin! Melrose Bonello! In-nanna tal-Maltin l-Awċin kollha! Kif aħna? Insomma. Kollu sew nan. Sissa kollu sew. Ejja ħdejna ħallin poġġek fuq is-siġġu tad-depp. Mela. X'unu? Ix is-siġġu tad-depp in-nanna dan is-siġġu kollu tiegħek. In-nanna nazzjonali naħna nagħmel. In-nanna nazzjonali. Kif inti alright? Alright, sissa. Mela. Katrin. Inti poġġi? Poġġi is-siġġu kollu tiegħek. Thank you. Min jaf kemm jgħidulek in-nanna Katrin. Iva, kull fejn imur, ejja bi tibu tibqa' nanna Katrin. Kultant nħoss li ftit imbarazzanti ta', imma f'istess ħin napprezza li qiegħda nagħti ftit tal-pjaċir bil-karattru qed interpreta. Li ħafna nies, speċjalment dawna li ma joħorġux. Allura taf inti tgħid qed tagħmel xi ħaġa ta' ġid. Għada jum minna n-niet, x-messa ċandek, Katrin, Melrose, l-nanna t-tamajt. L-tfar, jirrispettaw l-nanna t-taħħom, u għada specialment jimorru jgħatuħom dik il-tanniqa, dik il-bowsa, u forsi juħdilom xaħġa zaħira tal-ħelu. Għada apprezzament u tal-li jgħamlu maħħom, għax l-nanniet jgħamlu ħafna man-neputijiet. Tislima ħelwa, veru. Lin-nanna Katrin. Tislima ħelwa. Kienet anka minn sempliċi klib żgħirek ukoll tinduna naħsebx marajj. Marahom li veru, veru eżemplari. Li x'tlob minn għandek huwa ħatħares hemmhekk u nixtieqek illi taddilha messaġġ. X'ngħidula n-nanna quddiem Malta għawdex kollu. Jiena ngħidilha grazzi, naħseb hija kelma li verament jistħoqlok nan. Fej edeżat ma nafx, ma naħseb illi fej edet ferraħ il-minu madwarek, jekk hemm nies qegħdin madwarek. Grazzi tal-li kont parti minn ħajti, jiena nħossni kburi ħafna. Proset ta' xogħol kollu li għamilt, proset tal-pariri li tajt lili u lit-tim kollu. Insomma, nawguralek l-isbaħ affarijiet. Viva in-nanna! Takert,
Però nanna tal-Malti u l-awċin kolla. Unni ringrazzjaw emmek lil-Kert fejn ukoll stajna niftakru fil-memorja sabiħa ta' nanna Katrin illi ħallit ħafna u stajna u konna ġew nġeddu il-memorji ta' meta kienet ukoll magħna hawnhekk fuq sibtek. Għalik għandi trattamenti grazzi l-Rosemary, marajt għal-dawżmini ta' festi. Grazzi ħafna. U għandi wkoll il-pizza Petrus, par-baked, għażel il-pizza tijak mill-new concept gozzitana, jew kella vegetarian, jew kella carbonara, li ma pizza ħanażlu, jew kella pollo. Gozzitana. Gozzitana, dik jgħatijak ukoll grazzi il-pizza Petrus ukoll. Mela, minn hawnhekk. Niringrazzja ħafna l-Kert, auguri, festi tajba. Grazzi tal-istadina, rajna dejjem nħobb biex niġi hawnhekk. Grazzi. M'għandek program verament tajjeb naħseb segwit ma' ħafna nies ukoll. Ġi proset ta' xogħol li tagħmel. Napprezza minn qalbi, napprezza minn qalbi. Minn hawnhekk ħammorru biex nisimgħu issa lil Destiny u ovvjament il-kanzunetta Not My Soul.